Stilla ċkejkna fil-kobor fid-dlam mitluf ma nafx ser jiġri kif se nħossni fejn ser immur sakemm dawl ċkejken mix-xemx jdur madwar jinsab hawn qrib Għax stilla ċkejkna dawl jiddi sibtuni bit bissima waħda fint ġitfisser li tkun rak f'ħajja ġdida bikom dejja sibt min jien inti l-fuq fejn nista' noħloq ħabba dawl għalikom ikanta dal-kliem ikbeżan għax la tifsira bħal sabta mtlejf wara ġdid fejn inkun tinsabu bdejja naskom miegħek tul dan il-vjaġġ għabih mhux beżan għax minn hawn għajnejkom jiddi jinsab Stilla ċkejkna li qed tikber kemm xejn mitluf id-dawl li mmexxi